fil-waqt li wasal fejn id-driver qabdu jimbuttaw in-nies biex jitilgħu fuq it-trak. Waqgħuni minn fuq it-trak, spiċċajt mal-art, nirringrazzja l-mulej ma waqgħetx fuq zaqqi. Id-driver ħares lejja, jiena bidmuħ f'għajnejja nora ksaqajja x'kont miġuwa, għalaq il-bibien u telaq u saq. U ħallewni hemm. Ix-xufier mill-inqas missu saqsini jekk xejn orajt. Mhux għalaq il-bibien u saq. Għax da orajt vera imweġġa bħalissa ma seta' tiġri li ħafna iktar għal kieku waqgħet fuq zaqqi il-baby żgur mhux magħna. Laqqas X-ray ma nista' nagħmel, mort l-isptar nhar it-tnejn qalu li l-unika mod li jistgħu jgħiduli jekk l-għadma imkisra jew l-għadma mfekka jekk nagħmel X-ray u ovvjament ma nistax nagħmilha sakemm jitwilet il-baby. Jekk ħanibqa' b'dan il-mod u l-affarijiet isiru għar minn hekk jekk ma nfiex, ħajkolli bżonn nagħmel ċesarja li hija żejda għax ma kellix bżonn qabel. Jekk Alla ħares qatt jiena qiegħda bil-wifqa u jiġri li xi ħaġa, min ħajjeħel? Mhux jiena, ix-xufier. Għax ix-xufier għandu dmir u mhux dritt, dmiru biex jgħidilhom isma' tridu tqumu